ħarsu lejn il-problemi ta' housing illi hawn fil-Kottonera. Lanqas kien kapaċi jibni dar waħda ta' housing f'4 snin. Aħna qegħdin fil-Kottonera nafu illi hawn diffikultajiet soċjali kbar. Għandek single mothers, li single mothers flokenhom waqfilhom il-benefiċċji tagħhom għax dawn seta' jarmihom. Dalgħodu fil-Kottonera qalu lin-nies tan-naħa t'isfel huma l-iktar li jaħtfu l-benefiċċji soċjali u l-aktar li qegħdin fuq livelli ta' droga. Hija ħasra kbira illi Joseph Muscat jipprova jaqleb klimi u jidawwarhom f'intenzjoni ħażina sempliċiment biex jiżra il-firda, sempliċiment biex jabbuża min-nies tal-Kottonera. Jiena ngħidlu ma ġbajtx tabbuża min-nies. Ma ġbajtx tabbuża minnhom għall-vot tagħhom. Anki issa ser tibqa' tifred iddaħħal il-firda jekk hawn xi ħadd illi għandu xi dubju jekk jienx inħobbx jew le lin-nies tas-South nista' nserħilhom rashom. Qalbi qiegħda fis-South, Kristina hija mis-South u allura neħħi kull dubju fuq dan. Imma aru każa illi jkollok kap ta' partit illi fuq xi ħaġa li jien qed nitkellem fuqha li hija reali għaliex il-problemi soċjali kulħadd jaf illi jeżistu. Kif wara kollox jinser nitkellem fuq problemi soċjali anki f'lokalitajiet oħrajn illi qiegħed inżur u li ser inkompli nżur. Imma hija ma naqilbux id-diskors tal-individwu b'mod illi inti tiżra il-firda. Allura nikkundanna il-mod ta' kif il-kliem tiegħi provaw jispinjawh biex jagħtuh tifsira għal kollox differenti.